Waqt li komplet il-kumpilazzjoni ta' xhieda dwar l-inkjesta Vitals, il-qorti preseduta mill-Maġistrat Rachel Montebello ħelset minn kull akkuża kriminali lill-kumpanija Shaka Grill u qedet taħt akkuża lill-akkużati l-oħra fosthom l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, l-eks Chief of Staff Keith Schembri u l-eks Ministru Konrad Mizzi. Fit-tmiem is-seduta l-qorti qalet li wara analiżi li għamlet irriżulta li m'hemmx biżejjed provi biex il-kumpanija Shaka Grill titpoġġa taħt qatt ta' akkuża. Matul is-sottomissjonijiet il-qorti semet li d-difiża tal-kumpanija targumenta li l-prosekuzzjoni naqset milli tippreżenta biżejjed provi biex tiġġustifika ir-raġuni għaliex il-kumpanija kienet inkluża fil-proċeduri kriminali. Dan wara li l-prosekuzzjoni sostniet li l-kumpanija kienet iġġenerat flus minn kuntratti li rċeviet biex tforni sptarijiet tal-Istat privatizzati minn Vitals Global Healthcare. Il-prosekuturi argumentaw li Shaka Grill kienet magħrufa bħala Casco Foods u proprjetà ta' Keith Schembri u minkejja li Schembri bieħa fl-2014 allegat li huwa xorta kellu rwol moħbi fiha. Madankollu l-qorti qablet mad-difiża u liberat lil Shaka Grill. Il-qorti ordnat ukoll li jiġu preżentati n-numru ta' kontijiet bankarji u statements tal-bank marbuta mal-kumpaniji Accuter u Spring X, kif ukoll kumpaniji relatati magħhom għal perjodu bejn l-1 ta' Jannar 2017 u l-31 ta' Ottubru 2023. Ordnat ukoll li jkunu preżentati dokumenti tal-istess kumpaniji mingħand regolatur fl-Iżvizzera, li jkunu preżentati dokumenti tal-kumpanija M-Trace u kumpanija oħra Amerikana, kif ukoll li rappreżentanti ta' banek lokali jintalbu jixtu dwar il-kumpanija ta' Keith Schembri, Casco Engineering.